tilfet ħafna jekk mhux tilfet il-kredibilità kollha tal-li baqgħet siekta fuq Jason Azzopardi. Din hija l-fehma tal-Gazzetta Indipendenti The Malta Independent dwar l-Għaqda Repubblika. F'editorjal ċar fil-ħarġa tagħha tal-ġimgħa, il-Gazzetta ġabet eżempju ta' għaqda mhux governattiva li hija voċifera u tqajjem kuxjenza dwar l-ambjent. Din l-għaqda saħansitra torganizza protesti u toħroġ stqarrijiet fuq żviluppi fil-pajjiż. Imbagħad ikun hemm żvilupp partikolari ta' żviluppatur qrib dik l-għaqda u din tibqa' siekta. L-editur tal-Independent spjega kif dan huwa l-każ għall-Għaqda Repubblika li tipprotesta u toħroġ stqarrijiet fuq diversi temi iżda l-aktar dwar is-saltna ta' dritt. Madankollu kif id-deputat Jason Azzopardi ammetta li 3 snin ilu tħallsitlu kamra f'lukanda lussuża f'Tel Aviv mant il-grupp ta' Jurgen Fenek, l-Għaqda Repubblika ma qalet xejn dwar l-aġir ta' Azzopardi. L-ebda sqarrija laqqas forma ta' diżapprovazzjoni, l-ebda puntar ta' swaba dwar ksur ta' etika u inqas lanqas sejħa reżenja mingħand Repubblika, qalet il-Gazzetta The Malta Independent fl-editorjal tagħha. L-editur żied jgħid li hu ċert illi kieku xi uffiċjal għoli jew Ministru ta' Gvern Laburista kien isir magħruf li tħallsitlu kamra f'lukanda mingħand xi negozjant, Repubblika kienet tkun l-ewwel waħda li almenu toħroġ titkellem dwar ksur ta' etika. Il-Gazzetta rrimarkat li Jason Azzopardi huwa l-avukat tal-Għaqda Repubblika li jirrappreżenta f'diversi kawżi. Fil-fatt Jason Azzopardi bħala avukat kien fetaħ kwareli kontra l-Prim Ministru, il-Brigadir tal-Armata u s-soldati fejn akkużhom biqtil ta' migranti. F'inkjesta maġisterjali sar magħruf li dan ma kien xejn minnu anke jekk Jason Azzopardi rid jibgħat lil partijiet imsemmija omorhom il-ħabs. Riċentament Jason Azzopardi anke mar barra minn Malta fil-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja biex ikompli kawża kontra pajjiżna dwar il-ħatrit tal-ġudikanti. Meta din is-sistema nbidlet u issa l-Prim Ministru reħa l-poter kollu min idu fil-ħatrit tal-ġudikatura, sistema li vvutat kontra l-Oppożizzjoni u għandha l-barka tal-Kummissjoni Venezja. Dwar il-fatt li Jason Azzopardi huwa l-avukat tal-Għaqda Repubblika li issa ma diġ tqajjem l-irwiefen iżda waqgħet fi skit li jtarrax dwar x'ħa Jason Azzopardi mant il-grupp tas suspettat mandant fi qtil ta' Defni Caruana Galizja, l-Independent qalet li l-Għaqda Repubblika messa ma żlietx avukat imdaħħal fil-politika partiġjana u bekk kienet tkun aktar ħilsa biex tikkritika. Bil-fatt li għażlet lil Jason Azzopardi bħala avukat tagħha mhix imparzjali, bil-fatt li ddeċidiet li ma tikkritikax lil Jason Azzopardi tilfet il-kredibilità temmet tgħid The Malta Independent.